Għax il-kelma ta' Alla tagħti s-saħħa lill-marid. Il-kelma ta' Alla tagħti l-kuraġġ il-minu dajjef. U għalhekk Ġesu jitħassar il-folla u jgħid ċaru tont għax huma qishom naċ mingħajr ma għandhom raj. Għax il-kelma ta' hija dik li tmexxi l-bniedem biex fiċ-ċirkustanzi kollha tal-ħajja isib is-serenità, il-kwiet, il-ferħ, il-paċi ta' qalbu. Ejjew nilqgħu dan l-appell ta' Ġesu li jagħmel lid-dixxipli tiegħu qed jagħmlu lilna lili u lilek dalgħodu biex aħna wkoll nitolbu l-sit il-ħsad biex ma jħallix il-bniedem nieqes minn persuni li laqgħuh li semmawlu il-kelma ta' Alla. Nitolbuk mulej għalhekk għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli twassal satru fil-art kollha il-kelma tiegħek. Partikolarment dalgħodu nippreżentawlek il-missjonarji Maltin u Għawċin. Nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom il-poter biex jarfu jintebħu li dan mhux qiegħed f'idejhom biex jaħkmu fuq il-popli iżda biex iservu u jgħinu lill-popli. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tibgħat aktar żgħażagħ imħeġġa ħalli jwasslu l-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha. Għatihom il-qawwa u l-kuraġġ biex jisemgħu u iwieġbu għas-sejħat li inti tagħmel. Nitolbu. In dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli birek mulej u qaddes il-familji kollha tagħna. Ħajkunu bennina fejn jikbru għad sabiħ ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna u kull talba u xewqa li hemm fil-fond tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Int tafna sewwa għax int missier għani fil-ħniena. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija s-saffina u tatina l-għajnuna biex min jum għal ieħor nagħmlu opri li jixtiequ lill-ħajja tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il-fuq. Niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jinti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ ħdejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj bati ħaj il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Maħtur Anton, l-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet
aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk bi Kristus Jedna. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet l-Omna Marija, hekk illum ejjew nitolbu biex mill-familji tagħna jimbtu il-vokazzjonijiet. Kif qalilna lil mulej fil-Vanġelu dal-għodu, itolbu biex sit il-ħsat jibgħat ħaddiema fil-għalqa tiegħu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.